Għal min jaħseb illi m'għamel xejn ħażin jew differenti u għadu għalih misteru dal-miżin, x'issa jagħmel? Jien nagħti parir sempliċi. Iċċekkja l-miżin kuljum għal dil-ġimgħa li ġejja, però ara li jkun dejjem konsistenti. Mela pereżempju morru t-toilet filgħodu, nagħmlu bżonnijiet kollha, ħalli nkun ċar, mhux noqgħod ngħid wieħed nagħmlu li ħoleq li hemm bżonn. Eżatt, fattal. U inti żint qabel ma kilt u qabel ma xrobt. Eżatt. Għal ġimgħa sħiħa. U mbagħad ħanieħdu leverage. Melek pereżempju darba ġieni 71, darba ġieni 70, darba ġieni 69, leverage huwa 69, 70, sorry f'dalka. Leverage huwa 70. Ma biex tajb għal-mezz. Imma insomma, fimtu l-eżempju. Ġifieri aħna rridu naraw leverage billi sempliċement noddu n-numri division by kemm kien hemm mela jekk kien antiżin tal-5 ijiem, għana kemm ġewni it-total tan-numri kollha division by 5 u jiġi leverage. Għax miżin jista' jkun anke affettwat minn x'kiet tibraħ fil-għaxija, pereżempju għandek min jekk hux stitiku jew le, għandek każijiet ta' pereżempju għal-mod tal-kelma xrobt iktar ilma milli suppost, għandek fattur illi ħafna nies jaħsbu li huwa pożittiv. Però kif semmejna huwa negattiv, illi jekk jiena lejliet li intiżint xrobt l-alkohol u forsi xrobt aktar mis-soltu, ħankun aktar dehydrated. Mela fuq il-miżin ħanidher li irqaqt. Ma fil-verità x'nieqes minn xi ħaġa essenzjali